Il-Partit Nazzjonalista jappoġġja lil persuni li jbatu mill-kundizzjoni tal-multiple sclerosis fuq livell politiku iżda fuq kollox fuq livell uman. Stqar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'diskors qasir fl-okkażjoni tal-mixela fid-Dar Ċentrali bid-Dawl Oranġo biex titqajjem kuxjenza dwar din il-kundizzjoni. Il-jum dinji dwar l-arfin dwar l-MS ikun infakkar fit-30 ta' Mejju ta' kull sena. Il-mixela saret fil-preżenza tal-membri tas-Soċjetà Maltija tal-MS u l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għal-ħidma fil-Parlament David Aġus. F'kumment ma' Net News il-Kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq dwar l-importanza li jkun hemm investiment kemm fir-riċerka kif ukoll fis-servizz offruti sabiex persuni li jsofru minn din il-kundizzjoni jsibu inqas ostakli fil-ħajja ta' kuljum. Qegħdin nagħtu wkoll impenn politiku illi nkomplu mhux biss naħdmu biex ikun hemm aktar għarfien, ma jkun hemm aktar riċerka, imma wkoll aktar servizzi biex ngħinu lill-pazjenti bl-MS biex ikun jistgħu jtejbu l-ħajja tagħhom, javvanzaw, jimxu u permezz tas servizzi nagħtu jonqsu wkoll jekk Alla jrid l-ostakoli u l-sfidi li huma jkunu qegħdin jaffaċċjaw ta' kuljum. Min-naħa tagħha l-President tas-Soċjetà Carmen Muscat ringrazzjat lil Partit Nazzjonalista ta' dan il-ġest ta' appoġġ. Hi qalet li minħabba diffikultajiet finanzjarji fejn ma setgħux isiru attivitajiet ta' ġbir ta' fondi, is-soċjetà kellha tnaqqas is-servizzi ta' terapija li kienet toffri fid-djar tal-persuni li jbatu bl-MS. Aħna bħala soċjetà konna qegħdin noffru din it-terapija, konna jisna sa kif naqbad is-sena u nofsilu, konna qegħdin noffru żewġ darbtejn fil-ġimgħa terapija, konna nibgħatu terapisti tas-soċjetà li qegħdin magħna, nibgħatuhom fid-djar tal-membri minn tagħna biex jagħmluhom it-terapija. Kienu jmorru mhux ħażin biha, imma mbagħad il-fondi naqsunna u kellna nagħmluha għal darba biss f'ġimgħa. Hi qalet li fil-waqt li l-Gvern joffri servizzi ta' diversi terapisti fl-isptar għal persuni li huma bedridden, is-servizz ta' terapija issir fid-djar grazzi għal ħidma tas-soċjetà. Il-kundizzjoni tal-multiple sclerosis hi waħda li taffettwa in-nervituri. Persuni milquta bl-MS jista' jkollhom varjetà ta' sintomi, inkluż dawk li ma jkunux viżibbli iżda li xorta jaffettwaw serjament il-ħajja tal-persuna. U stmat li mal-400 persuna f'Malta u 2 miljun persuna madwar id-dinja isofru minn MS.